Botta u risposta se jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonello bela jsemmilkom u jagħtikom merħba 13 il-programm mis-sensiela botta u risposta fejn kif qegħdin taraw illejla għandna programm differenti ħafna minn dak li konna s-soltu. Qabel xejn, illejla biex jassistini għandna lil Mark Xkembri. Mark, insellimlek, kif int Leonet? Mux ħażin, nirkupra. Tal-juve. Mela, nsellem lilek, Antonello, kif ukoll il-mistudent tagħna, nagħti introduċenti, u nagħtikom il-lejla tajba lilkom it-tnejn kif ukoll lil dawk kollha li qegħdin isegwuna. Naħseb li issa huwa l-mument tajjeb li nintroduċu kif qed il-mistudent tagħna għallum. X'taħseb Antonello? Ivekku, fil-fatt il-lejla għandna l-ewwel minn sensiela ta' intervisti li ser ikollna matul dan l-istaġun fejn kif qed taraw hawnhekk għandna l-pjaċir li fostna jkollna l-ex bandiera u leġenda ta' Hibernians Josie Xwiereb li minn hawnhekk ukoll nixtieq ġa minn issa nirringrazzja tal-li l-lejla oġbu jingħaqad magħna. Josie, l-ewwel nett merħba, kif inti? Ringrazzjak, merħba Antonello, u merħba lill-telespettaturi u l-assemmija tiegħek. Mark. Mela, qabel ma nibdew Antonello, tajjeb infakru lil kull minn il-lejla qed isegwina biex jekk għandkom xi domandi x'tistaqsu lill-mistidien speċjali tagħna li nistennimlu mill-ġdid, intom tistgħu tagħmlu dan fil-parti tal-kummenti li għandna marbuta ma' din ix-xandira. Iva, fil-fatt nieħdu gost jekk anki intom is-segwaċi tagħna tipparteċipaw fil-programm li preparajna likom lejla, forsi għandkom xi domanda, forsi għandkom xi kumment, xi memorja minn żmien li Josie kien jilgħab fis-snin 70 u 80 fil-futbol lokali. Ħalli wkoll ikollna programm dejjem iżjed interattiv. Biss qabel ma nibdew, ħalli ngħidulkom ftit intukom naqra background ħafif fuq minnu Josie Xwiereb bħal daqstant. Ser nagħti l-linja lil Wayne Mikallef ħalli flimkien insiru nafu iżjed dwar dan il-plejer permezz ta' din l-iskeda illi preparajnilkom. Josie Xwiereb twieled fl-ewwel ta' Lulju 1957 u kien jilgħab bħala midfielder offensiv jew attakkant. Kollox u lagħab 223 logħba ma' Hibernians u rnexxielu jiskorja 64 gowl. Ma' Hibernians u rebaħ 3 kampjonati fl-1978-79, fl-1980-81 u fl-1981-82. Żewġ FA Trophies fl-1979-80 u fl-1981-82. It-tazza testa ferrata fl-1978-79 u Footballer of the Year fl-istaġun 1978-79. Xwiereb lagħab 14 logħba għal pajjiżna u saħansitra skurja gowl fir-rebħa ta' 1-0 fuq l-Indonezja fit-tazza tal-President li ntlagħbet fit-18 ta' Ġunju 1981. U għamel id-debbut mat-tim nazzjonali Malti nhar il-25 ta' Frar fid-79 fil-konfront kontra l-Ġermanja tal-Punent li spiċċat fid-draw ta' xejn. Barra Hibernians u lagħab ukoll ma' Fgura United, Gudja United u Xewkija Tigers. Għadhom li xħajjarni nilab illum
Naħseb it-tfal illum jitwildu bil-mobile fidejhom ħanajdek. Dak iż-żmien, iż-żmieni tal-bidu tas-60s u hekk. It-tfal kienu naħseb jitwildu bil-ballum saqajhom jien. Għax minn middu kienu jitwildu jew jagħmlu l-ewwel passi. L-ewwel dak li kienu jtuhom li kienu jfittxu kien il-ballun. Jiena l-istess kont noħroġ fit-toroq bħat-tfal l-oħra, forsi ma kienux daqshekk traffikużi bħallu. Konna familji kbar, allura l-ġenituri kienu iktar u iktar ħeġġuna tilqu l-barra. U konna nxottjaw kull ma nsibu, insomma, jekk hux ballun tal-karti, jew tal-biċċiet, jew tal-ġilda bis-sonza, jew ballun ta' 7 and 6 u ngħidulu, kien ikollok dak il-ballun jisu kellek il-ballun tal-World Cup għax kien prezzjuż ħafna li jkollok ballun. Jiena bdejt nilab fit-toroq b'dawk il-bankini ta' għolin u hekk, dik naħseb li kienet l-ewwel nursery tiegħi. Il-lasti il-ground konna nġebduh u ntawluh skont kemm kienu kun hemm tfal jilagħbu u hemmhekk kont bdejt nilab il-futbol. Li kelli fortuna mbagħad aħna dawk it-tfal ta' dawk in-naħat li kien hemm l-oratorju tal-Agostinjani, dik iż-żmien kien hemm mexxi minn Father Hilary, wara ġie Father Dominic u Father Joe, u konna mmorru nilagħbu hemmhekk. Hemmhekk kien hemm kull tip ta' logħob, indoors u dan, ma l-logħba number one dejjem kienet il-logħba tal-futbol. Minn dak il-post ħarġu ħafna players, ġifieri, kemm mal-ħibs u kemm ma' timijiet oħra li jiġuni f'moħħi bħalissa Norman Buckle, Joe Curmi, Richard Curmi, Joe Serge kien ma' Sliema, Ħija Pawlu, kien hemm ħafna mal-Rembos ukoll Joe Patch, ħarġu ħafna Lori Young, kien hemm ħafna players li ħarġu. U naħseb minn hemm il-logħba tal-5-a-side li kienet waħda minn tal-bidu hemm ġewwa l-oratorju tal-mek ħafna l-logħba tal-futbol u hemmhekk nista' ngħid li rxejt biex nibda nilgħab il-futbol. Tajjeb, ġużi, xi ħaġa interessanti mill-passat u naħseb ikolli ngħid kienet ħajja sbaħ minn tal-lum tal-min jiftakara, x'miftaktarix imma milli nisma'. Eżatt, bħal mija l-ħajja li ngħixu aħna llum. Mela, niġu għall-mistoqsija oħra. Kif taf inti berax li tuħat għax dejjem kienet teżisti ta' pika sportiva mhux ħażin, l-ebda sigrit li ħadd ma jaf. X'waslek sabiex tiffirma mal-Hibernians u mhux ma' xi klabb ieħor bħal pereżempju il-Furjana u Sliema li f'dawk iż-żminijiet kienu timijiet prinċipali hawn Malta? X'wassalni biex nirreġistra mal-ħibs. Ma kienx il-dik tiegħi ħanejdu hekk, għax jiena kont imrabbi ħattarxin u hemmhekk it-tfal kollha kienu jiġu hemm u nista' ngħid li konna kważi kollha rreġistrajna mar-Rembos, jiena nifferma kont imlejta kien ġie segretarju tal-Rembos l-oratorju u kemm il-tifel sab kien irreġistrah. Ġifieri jiena t-tir tiegħi dejjem kien li nilgħab ma' sħabi, mhux li nfittex xi tim kbir. U l-biċċa kbira kienu jmorru mar-Rembos għax konna viċin u dana. Jiena kont ġa affermajt ngħidlek il-verità, ma mbagħad meta mort ngħid il-missieri kien naqra kien fis-servizz kien pulizija u ma ħax pjaċir li jiena mhux għax mort mar-Rembos jew xi ħadd laqgħa xejn. Battu firmajt mingħajr il-permess tiegħu. U kien qabad, raġa labbes il-beretta, kien għadu l-qas niżal dan, l-uniformi, marant il-segretarju u talbu registrations kollha li konna ta' xi 4 ħuti għax jiena kien hemm Pawlu, kien hemm Franki, kien hemm Medi dak iż-żmien, mbagħad il-qudiem kien hemm tnej oħra, għandna familja li konna nilagħbu l-futbol. U sa frattant imbagħad kienu tfaċċaw ġew il-ħibsa lija, ma nafx minn fejn ġew, naħseb semgħu li qed jirreġistraw il-plejers u niftakar kien ġi s-sur ġew x'ismu dak Boffa, qed niftakar Boffa u ġi d-dar tiegħi u ħajjarni jiena ngħidlek il-verità ma tantx xtaqt, jiena xtaqt immur fejn kienu marru sħabi.
Imma bej l-insistenza ta' Missu bej anka players li kienu ex-Rambos, dak iż-żmien kien ilobhom ma' Rambos stabiliti, kienu jiġu l-oratorju wkoll. Ħajruni biex immur mal-ħibs, kienu jgħidu li hemmhekk għandek iktar futur. Qatt ma kont nħares li mmur lejs li ma belt jew Forjana kemm kienu timiet famużi. Kont tifel ta' dak il-lokal, kemm kelli 14 sena, jiġifieri bikken konna ninsura ħaġrit aħna, weħedna. U kont reġistrajt mal-ħibs. Mux kollox kien wartu żgħar, meta mort minors, għax jiena niftakar, meta mort kon li 14 sena, ma kontx tifel għadni laqa żviluppajt, ġifieri kont tifel żgħir, qasir u dan. U l-ħibs kienu ġabu lil-minors anke kienu jilagħbu mal-kbar, kienu ġabu lil-Ernest Fitterigonzi, fih tifel u Chris Vella, mu speċjali, kont naraħ bħala ġgant qudiemi. Ġifieri il-bidu ma kienx dan, jiena niftakar kont ninżel raħaġ biex nara kien ixmajja tal-lob fil-bidu li nżilt u bil-ħarba kont nara uġi li ma sibx ismiem u kont nitla' nikbi lejn id-dar. Kont ngħid ara x'għamilt, ġejtaw mar-Rambos kont nilab żgur għax kondana, imma jiena bqajtem għajt niġġieled tal-posti u veru li kien hemm dik il-pika, ma narax li kien hemm pika dak iż-żmien għax ir-Rambos kienu dejjem second dak iż-żmien, kellhom tim ta' biex jitelgħu first Premier tissa, imma kienu jippreferu joqogħdu hemmhekk u dana, imma jiena kont kważi il-Rambos nismagħhom jgħidu li kienet in-nursery tal-ħibs. ċertu players minn tar-Rambos spiċċaw mal-ħibs, niftakar il-ħija Pawlu, il-żammit tal-pasti, ġifieri kien hemm ħafna li ġew mal-ħibs. Bekk irreġistrajt ma' dik kienet l-istorja tiegħi. Interessanti. Fimni, kienet deċiżjoni naqra għazzarda ngħidlek, għalkemm ma kien hemmx riżultati min-naħa tal-ħibs, players kienu hemm, kien hemm players bħal Freddy Mizzi, Eddie Theobald, Johnny Prividera, veru kienu fl-aħħar tal-dak tagħhom, imma kienu għadhom validi u orew għax ċertu minnhom marru, Eddie mar ma' Zebbuċ u l-Palomar ma' l-imsida ġviri baqgħu jilagħbu u kienu determinanti. Imma naħseb kien hemm kommissjoni tal-minors dak iż-żmien li kienu ħadu bis-serjetà l-tfal u kienu ħadu dik id-deċiżjoni. Jien minn naħa tiegħi ngħidlek il-verità, jien ma bdejtx nilab mal-ewwel għax bħal met ngħidlek Chris u Ernest u l-oħrajn kienu xi sentej jew tliet akbar minni li f'dik l-epoka jagħmlu differenza bej 14 u 17 u jitagħmlu differenza. U dħalt imbagħad wara, ma kienet deċiżjoni li tat il-frott, kienet sorpriża l kulħadd, imma mbagħad labdew ġew ir-riżultati. Ir-riżultati tawhom raġun. Għax dak kollox fil-futbol, ir-riżultat.
Mela, mmorru naqra l-ura fi żmien, 44 sen ilu. L-ura s-sajf tal-1978. Hibernians kien ra l-elezzjoni ta' president ġdid, president żagħżugħ, u min kellu jgħid li president ta' jikteb mhux biss l-istorja tal-klabb tal-Hibs, imma tara ġdid tal-ħafna żmien. Għawet nirreferi għal min siwqat mikfi Sur-Tony Bezzina. X'memorji għandek ta' Sur-Tony, Ġuzi? Jena u s-Sur Tony, naħseb dajna jisu fl-imkien ma l-ħibs, niftakru kien għadu, għal-kem jien kelli 14 sena jew kem, Tony kien għadu zaħir, ta' daħal, kien hemm missiru kol, Sur Salf. U memorji ta' Sur Tony, meta semmi Sur Tony, minn ma trid jiġi f'moħħok it-tim tal-ħibs. U meta titkellem fuq it-tim tal-ħibs, minn ma trid jiġi Sur Tony fidejk. F'moħħok. Malta tkellmet kollha minn kien is-Sur Tony, m'hemm bżonn jien nagħmel eloġġju fuqu ġifieri, ma Malta tkellmet kollha meta miet xi sen ilu jew kemm. Jafu x'niedem kemm kien omli, kemm kien ġenerus, kemm kien talbu tajba. Jiena kelli xorti li kon nafu fil-futbol, jiena kont inqis il-Tony bħala il-missier tal-ħibs, mhux il-President, kienu jgħidulu l-press, il-Braw Press, jiena kont kważi ngħidu l-missier tal-ħibs għax it-tim tal-ħibs kien jitrattaħ jisu il-familja tiegħu, mhux ta' b'xejn ġifieri da għamel da snin kollha. Kien jipprova, għan nitkellem bħala plejer, li l-plejers jtihom dak kollu li jista' li jixtiequ biex il-prestazzjoni fil-ground kun tajba, ġifieri dak kien is-Sur Tony. Jien kelli xorti wkoll li kont nafu barra l-ground, fis-sens li s-Sur Tony kien ħabib intimu tal-kunjatu tiegħi, Sur George De Majo, li miet xi 6 xhur ilu wkoll. 4 xhur ilu. U il-familji tiegħu tagħna konna noħorġu ħafna flimkien allura nafu wkoll sociali jiġifieri u hekk. Dak memorji tiegħi. U kondoljanzi għat-telfa tal-kunjatu mela. Ukoll President tan-nursery. Il-logħba Call of Duty reġgħet magħna. Iva, sewa smajtu, Game Breaker għadu kemm ġab it-tieni verżjoni tal-logħba Call of Duty Modern Warfare li issa tinsab disponibbli għal prezz ta' €75. Għalhekk, jekk inti jogħġbuk dawn it-tip ta' logħbiet tal-gwerra fuq PlayStation 4 u PlayStation 5, fit-teżżur l-istabbiliment tagħna ġewwa Fler Birkirkara u ixtri din il-logħba ferm popolari ma' ħafna mill-gamers. U jekk ma jogħġbukx il-logħbiet tal-gwerra, imma għandek iżjed ħajra għal logħbiet ta' azzjoni u avventura,
Game Breaker qed joffrilek il-logħba God of War Ragnarok fuq PlayStation 4 jew PlayStation 5 għal 65 euro. Mela x'qed tistenna? Ejja żur il-ħanut tagħna u kun ċert li ma titlifx l-aqwa offerti li qed noffrulek fuq dawn il-logħbiet il-ġodda li ħafna dilettanti jkunu qegħdin jistennew. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla għandna lill-ex leġġenda ta' Hibernians Ġużi Xwiereb, kellna wkoll jidher xi problemi tekniċi suppost issa huma solvuti niskużaw irwieħna. Mark? Mela, inħeġġukom biex tinteraġġixxu magħna billi tħallu il-kummenti tagħkom fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu llejla, jew forsi jekk għandkom xi domanda x'issaqsu lil Ġużi fis-sezzjoni tal-kummenti jekk marbuta ma' din ix-xandira. Mela, inkomplu issa l-intervista ma' Ġużi Xwiereb fejn kif qed nista' nitkellmu fuq il-perjodu tad-deb tal-karriera tiegħek Ġużi, il-perjodu bejn 1978 u l-1982 fejn matul dawk l-4 staġuni Hibernians rebħu għalmenu unur wieħed f'kull staġun bil-qofol jintleħa fil-doppjetta tal-kampjonat u l-FA Trophy li intrebħet fil-staġun 81-82. Il-fatt li kontu l-kom tilabu flimkien minn meta kontu għadkom tfal. Kien jikkonvinċik illi biex ġibtu dawk l-numri kollha li raħal ġdid? La, żgur li kien dak li ġab dal-onuri li konna maqodin flimkien. Ġifieri jiena dejjem nemmen anke ġifieri f'timijiet ta' barra u dan li tim trid tibnieh, tibdeħ mill-qiegħ. Meta inti tibda tixtri l-plejers, tixtri ħafna plejers, terbaħ onuri, imma dejjem trid toħroġ iktar flus u flus biex tibqa' żommu dat-tim. Meta tim ittellaw inti, rajni anke f'timijiet kbar ġifieri fl-Ewropa jiġini f'moħħi l-Manchester United, jien mhux fan tagħhom imma niftakar meta kellhom dak it-tim li tellaw iż-żgħar bħal Beckham li tellaw mill-Akkademija kollha tagħhom. Daw kienu għal sena wara l-oħra kienu bis-suċċessi. Allura jiena nagħmel il-ħibs ukoll dak iż-żmien. Għataw il-frott tal-dak ta' dik id-deċiżjoni li għamlu u tal-li ħadu. Jiena barra minn hekk il-ħibs naħseb jiena talmu wkoll li għax għamlu żmien li l-ħibs kienu jixtru plejers li wara rrealizzaw li kellhom bħalhom fil-miners u ma tilizzawhomx. Li l-ħibs imbagħad ħadu lezzjoni minn dik u raw bajnihom. Li mbagħad investew fin-nursery, investew sew. Għana nafu nursery tal-ħibs. Ma nafx għadiex, ma żgur one of the tops nursery tal-law. U dejjem ħarġu plejers minn hemm u dejjem kienu kompetittivi għax dejjem sabu tfal ħirġin mill-dana. Ġifieri żgur li dik kien fattur li għax tlajna minn konna miners dawk l-onuri ġew.
Mela, fil-perjodu nsemmi, il-ħib samlu rekord ta' 37 logħba mingħajr telfa. Eżattament bejn l-1980, nkun preċiż, u l-1982. Fejn il-futbol Malti era il-bidla radikali, hekk kif mill-konkos ta' l-Empire Stadium tal-Gżira, il-lob trasferixxa ruħu lejn il-ħaxix naturali tal-Stadium Nazzjonali ġewwa ta' Qali. Minnħat jekk kif kellek tadatta il-logħba tiegħek kif tilaba għal din il-bidla ferm importanti qabel xejn. Jien ċaġa innovattiva għal Malta f'dak iż-żmien. Da żgur li kienet, jiena niftakar fi żmien biex nilabu fuq il-ħaxix, konna nmorru il-marsa tal-Ingliżi kienu jgħidula, marsa hemmhekk, kont tilab naqra fuq il-ħaxix. Meta sar il-ground ta' Qali għalina kien xi ħaġa li dana. Bħala players, meta tmur minn fuq il-liebes għal fuq l-artab, fuq liebes tit iktar skills, fuq liebes il-ballun jibbounsi għalek, il-ballun jiġrilek, fimt, allora tit iktar skills. Meta dawk il-players li kienu jilabu l-stadium ta' Gżira, meta marru ta' Qali, sabu l-ħaġa eħfef, aħjar, għax il-ballun jibqa' ma saqaj, tista' tmexxih u jiena nista' ngħid li għalija għenitna ħafna li lab fuq il-ħaxix mu fuq dana. Li kien hemm biex nsemmi kollox li kien hemm aħjar ta' Qali għaw l-stadium minn ta' Qali huma l-injuries. Li fix x'għandu x'jasan, l-injuries li kien ikonna il-Gżira kienu l-injuries ta' grif, ta' dem ma saqajk u brix u dana ma tistax tilbes qalsit għax jaħel miegħek. U imma l-injuries li bdejna naraw ta' Qali mbagħad kienu iktar gravi, mo speċjali l-cruciate fejn jiena kont wieħed mill-vittmi tagħhom. Li dak imma l-bqija bħala lob, ovvjament, dana isek il-Gżira tilab il-boċċi u il-boċċa tmullek fejn trid, taqbadlek mal-ġebla jew taqbadlek in-niżla jew il-dan. U ta' Qali isek qed tilab il-biljardu fuq il-dan, ġifieri jiena dejjem aħjar dak kull plejer naħseb. Mela, tant ukoll għandna diversi nies li qed isegwuna wkoll ħallew xi ħallew xi messaġġ ukoll Mario Farrugia, Klomar Brinkat, Edin Vella, Andrew Xwierab, nies li wkoll qed jiġu markati li qed isegwuna. Għandna wkoll kumment mingħand David Karabot qed jgħidilna Josie Xwierab il-King il-ħaqtu fl-aħħar tal-karriera tiegħu u xorta kien the best. Grazzi, leġenda, ma nafx għandek xi messaġġ għal David li minn hawnhekk insellmulu forsi l-qudiem ukoll ikollna anke l-opportunità li nintervistawh f'xi programm oħra futur ta' botta u risposta. David, bħalma qalu niftakru tifel żgħir ġej magħna minn ma marsaxlok, kien enerġetiku, kien jidher li ħajkun dan. Misħol kommenti għafu għamil li unur li ġifiri. David kien veru strumentali għattim taħna. Anka meta mar mal-belt u għek. David huwa one of the top players ta' Malta. Jena, fil-fat qabel ma nkompli bil-domanda skredati għandi kursita oħra. Kellek xi plejer li Malti u barani li kont kien jispirak biex tilab il-logħba il-logħba li eventualment labt bħala midfielder offensiv, kont ħares li xi plejer li tgħid dan huwa role model tiegħi. Dak iż-żmien kien ħafna plej, jiena kont insegwi ħafna l-futbol Ingliż għax it-television dik il-ħabqaw il-futbol Taljan għax dik il-ħab tat-television dak kont tista' segwi iktar mill-Ingliż. U kien hemm dak iż-żmien kien hemm epoka kien l-aħjar futbol fid-dinja x'kienu jiġu xeba players hemmhekk, ġifieri. Ġifieri kien hemm ħafna players li konna mmira, ma wieħed li kien jaffaxxinani hekk kien Roberto Baggio. Ġifieri konna raħ li dik il-progression li kien jagħmel għal go hekk mill-midfield kienet toġobni ħafna, kien ifittex ħafna li dan.
Għanna wkoll messaġġi oħra mingħand George Buzuttil fejn qed jgħidilna proset ġew memorji sbieħ. George, il-coach, dak kien il-coach tal-minor. Ja, George li jħor il-player, all right. Dak kien jilab maħna wkoll George, player tagħna. Taħseb il-Hibernians ta' dak il-perjodu kien l-aqwa tim li qatra l-klabb Pawlist fl-istorja tiegħu? Efimni. Kienx l-aħjar tim ma nistax ngħidu jien, dak irid jgħidu minn kien laħaq it-timijiet l-oħra u dan. Li nafċet li dak it-tim kien tim b'saħħtu ħafna, kien kellu kull dipartiment kien sod, jiġifieri ma tistax issemmi tgħid kellhom right battut jew hekk kollhom kien somm il-goaler sa center forward. Biss dak it-tim kien wieħed mill-inqas tim li kien jaqla goals. U l-iktar tim naħseb Spiteri Gonzi ma nafx kemm il-darba laħaq top scorer jien. Sena minnhom terġa' kien hemm ġlieda bej Spiteri Gonzi u Ċali Kassami l-aħħar logħba minn isir top scorer ta' Malta. Ora kemm konna niskorjaw tim, ġifieri kien tim tajjeb, kieku mhux ħaġib dak. Ta' 60s kien nimmaġina jien għalkemm kont tifel żgħir, kien tim kbir ukoll. Dik il-ħabta dawk ma kien imissilhom ħadd l-Isliema u l-Furjana xi tazza dik iż-żmien u naqra l-belt. Għaw li ħebs bdew deħlin kienu ħadu l-ewwel lik u dana ġifieri da. Warajja kien hemm iż-żmien ta' Talbot dak it-tim kien mbagħad iż-żmien ta' Cowan kien hemm dejjem timijiet tajjeb, imma naħseb tagħna kien one of the best ħanejdu hekk. Ma nistax ngħid kienx l-ikbar tim mhux tittieħdu fl-epoka tiegħu. Biss l-uniku tim li għamel double għadu fl-istorja tal-ħibs. Iva. Pero tgħidli kien ġieli rasqu viċin, ma sal-lum dik għadha dokumentata. Mela, niġu għal mistoqsija li jmiss. Lim kienet l-isbaħ memorja u l-iktar inċident jew episodju li tixtieq tinsa minn dawk l-4 snin tad-deb li għamilt mal-Klabb Pawlist? Naħseb l-ewwel lik ħadna l-ewwel lik ma tkun qatt erbaħt lik. L-ewwel lik dejjem ħajkun memorabli, fimni, jibqa' f'moħħok żgur. Li f'dawk l-4 snin kont erbaħt il-Footballer of the Year bħala onur ġifieri dana kien achievement għalija dana. Forsi l-iktar dak li mhux sabiħ, ovvjament meta weġġajt, ovvjament dak ġie wara, imma dik is-sena li konna tlifna mhux aħna erbaħ darbtej il-lik u tlifna darba, mbagħad irġajna erbaħ dik id-darba kważi l-lik kien fidejna u tlifna jew ma rbaħniex, ma naħsibx li tlifna ma rbaħniex lil Marsa, ma kienx xi tim li dan niftakar kelli ċans jiena wkoll li niskorja ma skorjajx, allura tibqa' naqra dik il-moment tgħid tlifna lik hekk minn ħalqna. Anteċipajtni għax kont se nsaqsik, kont se ngħidlek kien ġara f'dak l-istaġun fejn anke meta taqra jien ma niftakarx, imma meta taqra jillek il-ħibs kellhom il-lik f'idejhom u ntilef. Ma anteċipajtni li kont ħan nsaqsik. Tajjeb. Xtaqt insib xi ħaġa, infatti wkoll meta konna qegħdin nippreparaw il-programm rajt ukoll xi ftit l-istorja ta' kull dak iż-żmien. Issemma b'mod partikolari f'dak l-istaġun li qed inkustjoni l-istaġun 79-80 dak iċ-ċans li tlift waħdek qudiem il-belt. L-imbagħad minn hemm iskom armejtu x-xugaman. Armajna x-xugaman dik allura tibqa' ġa moħħok u dak li rbaħt, ma xorta dak li titilfu għal ftit jibqa' ġa moħħok ma tinsiex. Biss x'taħseb li kien ġara? Kif? X'taħseb li kien ġara f'dak l-istaġun? Li meta. Da 79-80.
Dakkar mal-marsa, ħna li għadni kemmet da kien hemm il-logħba ridna nerbħu, dak imbagħad tajna minn hemm. Kienet faċli, kelli xi ċans tajjeb jien niftakar u ma għamiltux. Lajt tajjira u gol ta' fuq u ma. Normali fil-futbol. Għalhekk kun fil-ground, tittaċċetta. Veru. Xorta ġiet it-trofi dik is-sena. Veru li ma baqgħux vojta. ġibna trofi, ma mbagħad partit kollox għax ġibna trofi. Kemm jimlik b'sodisfazzjon il-fatt illi inti kont il-kaptan tal-unika tim illi s'issa rnexxielu jġib id-doppjetta tal-kampjonat u l-FA Trophy lejra ħaġdid. Iva, da kif għadna ngħidu ġifieri timtana u għanura li kont kaptinu għadna, imma sinċerament mhux sodisfazzjon laqqas għalija fis-sens li għaddew 40 sena u aħna ma rnexxinniex neħdu d-double. 40 sena ngħidu. Kenna biex naħduh id-double. Kenna naħseb. Jiena nsemmi staġun wieħed l-istaġun 14-15 fejn Hibernians kienu biss logħba l-bot milli jagħmlu d-double wara li kienu ddominaw il-kampjonat. Il-final ma' bil-Kirkara. Ija ħasra, jiena ma nixtieqx li niġini SCM biex jieħdu d-double il-ħibs. Sinċerament nixtieqhom jaħduh mill-aktar fis possibbli. Imma huwa nuli għal qasser minn sen ilu. Nessugrak li jaxoqqa ta' tnej li għana tiju ta' Antonello li naraw. Għax ma konniex għadna twilidna ħadd minna tnej. Għanna sentej dak iż-żmien biex nitqabel. Imma veru kellna timijiet biex noħduh dik li rid ngħidlek. Imma insomma naf ġifieri għax So close, so far away. Eżatt. Infatti wkoll George Buzutti li qed jgħidilna li hu kien il-coach tiegħek. Il-coach, ejwa. Fil-fatt għandna flimkien ħadna l-iktar miners u Champions tal-Premier fil-staġun 78-79. U mbagħad semmilna wkoll ir-rebħa kontra Braga ta' 3-2. Ukoll. George kien dak il-coach li għamilni kaptin, ċiena ma kontx kaptin mill-bidu ovvjament. Jekk forsi George qed segwina x'wassal biex interessanti nkunu nafu x'wassal biex il-faxxa marret fil-ġużi. Kienet ġifieri sorpriża kbira wkoll għax. Responsabilità dik iktar hu. Dik hekk sistem ta' wkoll. Meta għandek dik dik. Ħafna responsabilità kapten veru. Għax inti il-coach fil-ground tkunu. Le, responsabilità kbira ħafna. Mela, grazzi Ġużi mill-ġdejt semmorru għat-tieni parti għat-tieni waqfa ta' riklami li għandna. Da stant ibqgħu magħna għaliex l-intervista ma' Ġużi Xwiereb tkompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa
u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura għat-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla għandna l-pjaċir li jkollna magħna l-ex leġenda tal-Hibernians Ġużi Xwieret. Infakrukom ukoll li jekk tixtiequ saqsu xi domanda lil Ġużi jew tikkummentaw fuq xi ħaġa li qed nitkellmu jew għandkom xi tifkira ta' żmien li Ġużi kien jilgħab bħala plejer intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta ma' din ix-xandira. Nfakrukom ukoll illi kull min qed jikkummenta jew qed jafas xi like għal dan il-programm ser jidħol biċ-ċans illi jitla ismu fil-kompetizzjoni ta' Kicks Boutique Gym tal-Ħamrun fejn il-ġimgħa d-dieħla ukoll sejrin intellaw il-kompetizzjoni ta' Ottubru li hija valida għal kull min jagħmel like jew jikkummenta ukoll fuq il-programmi ta' Botta u Risposta l-ġimgħa d-dieħla fil-fatt intellaw il-rebbieħ tal-kompetizzjoni ta' Ottubru. Kummenti uħor minnant George Busuttilu huwa Ġużi kien il-coach fil-ground u Ġużi lab fl-kien maħutu Pawlu u Franki fil-Premier li naħseb hija xi ħaġa illi ta' forsi qed tiġini frasi l-aħwa refalo tal-Ħamrun naħseb huma ftit l-aħwa illi labu u rebħu ma l-istess tim bħalma kontu intom it-tlieta. Ejwa, veru, dakkat konna, jina u Franki konna reġistrajna mal-Hibs dirett. U hija Pawlu kien ġi minn Rainbows, konna tlieta. Ma batħija Franki kien telaq mlana f'Malisa laqas ma ħazzebu, ċimma għamel periodu maħna ġiviri. Kienet konna tlieta ħwa. Tajja wisq. Issa, naqilbu naqra l-isfjera. U Ġużi, nixtieq nitkellmu ftit fuq l-esperjenza tiegħek mat-tim nazzjonali Malti. X'tista' tgħidilna fuq dan il-perjodu li inti labt bil-flokk aħmar ta' pajjiżnek jogħġbok? Li tilab għal Malta dejjem huwa onur għalkemm jiena ġifieri qatt ma kont bniedem li kieku ma labx ġifieri ma' Malta ma kienx ħataqaddin fis-sens, ġifieri ma dejjem huwa ta' onur kbir. Jiena dejjem kont bniedem il-filosofija tiegħi hija li jien qatt ma kont nimmira biex nilħaq it-top li nkun l-aħjar li nkun l-aħjar plejer li nilab man-nazzjonal qatt ma kienu t-tir. Jiena dik tiegħi kienet li jiena fil-istat li nkun fil-preżent nistinka u nitħabat u nagħmel l-almu tiegħi bħalma jista' jgħid il-coach George li qed jisma'na u coaches oħra u plejers oħra. U mbagħad meta jiġi ċans ta' daw l-affarijiet li inti tkun sir tajjeb tittieħdu, tkun preparat. Jekk ġik ċans man-nazzjonal tkun kapaċi kun lesta leħu li dana, ġifieri, imma li tilab għal Malta dejjem kien onur illum il-ġurnata u għana ngħid li onur li lab ma' Malta ma labx wisq għax bħalma taf jaf kulħadd kelli l-injury, jien ta' 25 sena kelli nieqaf, ġifieri, labt xi 15 logħba jew 16 kif qal fl-istatistika hemmhekk 14. U 5 minnhom jew 4 kienu f'xi turnament tal-Korea. Ġifieri, imma li lab ma' Malta ġifieri kien għajjat li l-ewwel darba mat-tim nazzjonali kien ex-coach tal-Hibs ukoll, Johnny
Johnny Calleja. Imma mbagħad kont lab l-ewwel logħba fi żmien Victor Sherry. Imma kien għal ftit ta' żmien li labt kien ta' onur għalija ħadd pjaċir ġibna xi riżultati kien għamel qabża dik iż-żmien il-futbol Malti għax hemmhekk ukoll kienet saret dik il-bidla mill-antiki għal niftakar l-ewwel logħba li kont riserv kien għajat li Johnny Calleja kienet kontra Turkija u Malta dak iż-żmien fit-tim Malti. Kont narahom li idoli tiegħi kien hemm Louis Arpa, kien hemm Oli Vassallo, kien hemm Edward Armanin. Jien kont jisni il-maskott tagħhom, kont għadni żgħirem, veru kont jisni il-maskott tagħhom, għasab wara nilab magħhom, imma mbagħad saret il-bidla għax reġa' ġara ma ġara mal-ħibs, riżultati ma bdewx ġejjin, kellu kien hemm isir xi ħaġa. Kien hemm lajta wkoll, kien hemm ċertu rabja, ġifieri kien hemm lajta wkoll aħna għandna nibqgħu nikkompetu. Bdew ir-riżultati, allura dik lajta wkoll ġabet il-bidla. U da Victor Sherry kien introduċa xi plejers barrajjin. Kien labu Ernest, kien lab Norman, kien lab Buckingham, kienu daħlu ħafna elementi ġodda. Konna ġibna riżultati tajba xejn mal-Ġermanja, tnejn wieħed ma' Turkija away, ma' East Germany, away, kollha kienu riżultati erbaħna fl-Indonezja u Thailand f'dak il-tournament, ġifieri kellna riżultati tajbi, ma sfortunatament jiena weġġajt 25 sena u kelli nieqaf minn dakinhar qatt ma labt fin-nazzjonal. Kien għajat li darba Dobrev wara, niftakru kien ġie Dobrev. Kont mort għamil training session magħhom, ma jiena stess kont irtirajt. Ħassejtni li l-era tiegħi spiċċat, ma kontx għadni l-istess. Mela, semmejnija fuq u issa nixtieq li nidħlu noqra fuqha fi dettall. Il-ħadd 25 ta' frar 1979. L-istadium tal-Gżira. Malta xejn, Ġermanja tal-Punent xejn. Debuttant bl-isem ta' Ġużi Xwiereb jispikka f'din il-logħba kontra tim Bistilel tal-kalibru ta' Karl-Heinz Rummenigge, Manchester, Sepp Maier u players oħra ta' dak it-tim tant qawwi illi ġielab fi xtutna dak nafu li f'dak il-perjodu kien għaddej minn dak il-perjodu li kien jirbaħ ta' kampjonati Ewropej, ta' t-seta d-dinja, jasal fil-finali, eccetera, eccetera. Xtaqt nisma' tiegħek dwar din il-logħba stajek jogħġbok? Iva, din il-logħba bħal-mett kienet fl-aħħar ta' frar, kienet kesħa. Kunna alloġġjati fil-lokanda Flora, niftakar biex ma nagħmilx hekk ma jibbu ġibba. U kienet għamlet ix-xita u dan, u jiena sinċerament ma kontx naf li ħanilab. U rajt il-gazzetti jgħidu jagħmlu prediction li u mbagħad ġejna fil-line-up ġifieri u għalli li ħanilab mal-Ġermanja. Jien li l-impressjonani il-coach dakinhar Victor Sherry li ħanilabu mal-Ġermanja, minna li Champions tad-dinja mhux tal-Ewropa ma nafx insomma, kienu tim qawwi m'hemm bżonn ngħidu. U fejn kulħadd kien kważi taħt dik ir-rowl inti mmarkal dak u li ori mmarkalli u dak jiġri wara dak. Li ma tani rowl ta' xejn. Tani free rowl. Il-rowl ġifieri orrajt tagħmel xogħolok fin-nofs, imma meta lilek qed tgħidlek u li ħseb il dak iktar jabbik. U dik naħseb kienet waħda mill-fatturi li tatni dik il-libertà li nagħmel li nħoss. U ħassejtni veru libera nagħmel li nħoss, li kelli għalkemm kienet l-ewwel logħba tiegħi li beqgħet ukoll anke fuq logħbiet oħra min jafni mill-lab miegħi jaf li
Jiena ma kienux jimpressjonawni li kemm inti mkabbar. Mhux kwestjoni ta' kemm inti mkabbar, ma kienx jimpressjonawni il-plejers l-oħrajn, fis-sens li ħafna plejers Maltin billi konna nsegwu ħafna il-television, daw kienu jisiru l-idoli tagħna, min jimital dak, min jilbes bħal dak u min jagħmel bħal ieħor. U niftakar ħafna plejers dak iż-żmien kienu meta ħajlabu kontra dal-plejers kienu jinżlu ċertu biża seġerat. Jiena ma kontx wieħed minnhom dawk. Jiena kont inqissi m'għandix nitlef, iktar li ieħor għandu xitlef, li ieħor professional jien amateur, għax irridu ngħidu kollox, il-preparazzjoni li kienu jagħmlu dak iż-żmien l-MFA, it-tim nazzjonali kien mhux amateur, laqqas ta' dilettant. Għana konna niltaqgħu ġimgħatej qabel jew 3 ġimgħat qabel il-logħba, niltaqgħu l-istadium, il-gżira taħt floodlight waħda, Jiġifieri konna nużaw jisu l-parti tal-lasta hekk. Tilab mhux il-ground sħiħ, tilab il-wissa tal-ground hekk ħa tagħmel logħba, għas tista' tagħmlu l-ground sħiħ għax kien ikollok idlam, għax tinsix konna niltaqgħu xi 3:30, fix-xitwa l-4:30 il-5 kien jidlam. Konna nagħmlu sija biex ngħidu ltqajna, jiena kont inħossa x'imbagħad kien jiġu bit-te u mmorru lem gyms u affarijiet hekk ma kinux jeżistu. Fizioterapi u dawn ma kien jeżisti xejn, kulħadd jiġifieri kien hemm limitazzjonijiet kbar. Imma plejers kien hemm, imma dikka kont nara ħafna differenza fil-plejers li kienu jibżgħu mill-avversarju ħafna. Illum qed nieħu pjaċir nara t-tim Malti għax dikka marret ħafna, t-tim Malti ma tibża' minn ħadd jilgħab illum il-ġurnata, huwa konfidenti u tara l-konfidenza. Jiena kont dik il-logħba ħaġit li logħba tajba, niftakar kont immarkat minn Kullman u minn Bonov, ma labt il-logħba normali tiegħi xejn iktar. Kont mejjun ħafna minn sħabi, minn Snickers, Leli Fabri, John Holland, ġifieri kellna tim u għamilna prestazzjoni tajba. Ġibna riżultat tajjeb. Il-poplu Malti kien pjaċir ħafna dik. Bla dubju riżultat jekk. Ħassasik mistoqsija għax tal-ħinilu semmejt it-turnament tal-Korea tal-bidu ta' 80. Jien ma niftakarx turnament kien forsi tista' tagħti naqra ta' dettalji dwaru, nimmaġina x'ħassejt ma' dak il-go għax tiġet li huwa nur kbir li tilab bil-flok Malti, jaħseb wara li tiskurja kontra ma' tim Malti kontra l-Indonezja. Dak turnament kien President's Cup, kienu tas-South Korea. Kienu jistidnu xi timijiet, kien xi anniversarju tal-South Korea, kienu stednew l-MFA, kienu jistidnu xi timijiet nazzjonali u kienu jistidnu xi timijiet ukoll. Kien hemm xi timijiet Victoria mill-Brażil, xi tim mill-Arġentina u konna għalet iskurja l-Malta, fimni dejjem hija xi ħaġa oltre minn li dan. Mela. Ma kellekx ma kienx kif naqbalejt. Ma kienx hemm xi approach biex forsi tmur tittanta xorti kbar minn Malta f'dak iż-żminijiet? Iva, kelli mindu kon żgħir niftakar qabel is-sur Tony kelli approach kien kellimni s-sur kien President x'ismu Lawrence Schwireb u kelli xi minn Manchester United u da ma ngħidlek il-verità qatt ma kelli ħajra li mmur nilgħab barra jien. Mela għandna messaġġ. Kont magħluq wisma l-familja, konna familja kbira aħna,
u kont close wis. Mela għandi messaġġ ieħor mingħand Charles Schwirab fejn qed jgħidilna hija dejjem kien jgħidli li u meta jidribilja lil wieħed normali tkun qiesek m'għamil xejn. Iżda meta tidribilja xi plejer magħruf tkun għamil xi ħaġa. Iżda għandek titlef ma' wieħed tamparek mill ma' wieħed famuż. Għandek fattu. Da la fatina l-lobit li kon nibża nilab. Meta kon nilab ma' timijiet żgħar. Lokali għax għandek xtitlef. Ma meta inti bħal mettej dana għaddejtum bej saqaj plejer kbir. Għalik iktar u għadana. Dik il-dik. Il-differenza li inti m'għandekx tibżax dak plejer professjonali, narawhom fit-timiet, narawhom jagħmlu ċċoċati, narawhom jagħmlu żbalji, jiġifieri ma trix tibża li ħadd iżbalja, trid tipprova. Ma, tajjeb wis. Niġu għal mistoqsija li jmiss nisvijaw ftit mit-tim nazzjonali u nerġgħu mmorru lura lejn it-tim tal-ħibs. Il-karriera tiegħek kellha wkoll mumenti drammatiċi bħal meta ftit tal-ħin ilu semmejt l-inġeri kera li kellek kontra il-Belt fl-istaġun 1982-83 jew meta bħal l-istess staġun kont il-protagonista ta' Decider li kellu ironikament ibiddel l-istorja tal-futbol Malti għal dejjem meta inti kont kurjajt l-aħħar 5 minuti l-gow kontra Sliema li kundanna lil dawn tal-aħħar għall-ewwel relegazzjoni l-istorja tagħhom u sallum żamminta t-rekord ta' ħibs li jibqgħu jilagħbu fl-ogħla diviżjoni. X'tiftakar minn dak l-istaġun u fuq kollox minn dik il-logħba deċisiva li għandi kif nitkellem dwarha. Fimni, dak l-istaġun 1982-83 naħseb kien l-istaġun ir-rovina ta' rovina ngħidu jien, kien arwa ġejt jien ġifieri. U minn hemm għajna sejrin kważi nilagħbu għar-relegation. Niftakar dik is-sena aħna sal-ewwel round aħna il-ħibs u Sliema konna ma' top 3 u 4 mal-ħamrun. Dik is-sena kienu ħadu lik il-ħamrun budget l-era tagħhom. Aħna sal-ewwel round konna għadna unbeaten bħalma kien hemm fil-lig u konna mal-ewwel 2 jew 3. Konna tlifna dik il-logħba li tlifna r-rekord maż-Żurriq u dik tefatna il-baħar. Jiena kont weġġajt ukoll mal-Belt, ġifieri t-tim ħaġi x'daqqet fuq xulxin. Weġġajt jien u tlifna mhux għax tlifna dik ir-rekord għax ir-rekord jintilef mar. Kienu ttieħdu xi ċertu deċiżjonijiet mill-Kumitat tal-Ħibs dik il-ħabta fuq dik it-telfa u ċertu plejers ma kienux niżlu jilagħbu, allura t-tim iddajjef u bqajna nitilfu l-punti. Jiena kont wieħed minn dawk il-plejers ukoll u li kont jiena ġiġa mweġġa, kont imweġġa wkoll. L-inġeri tiegħi kienet waħda serja ħafna, tgħidli cruciate illum jagħmilha kważi kulħadd, mal dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira, kienet jien kont l-ewwel wieħed li weġġejt cruciate dawn Malta ta' qali u nista' ngħidilkom li laqqas kienu jafu x'għandi hawn, kont mort għand professuri u ħadd ma qalli li jien għandi cruciate. Kien ġara miegħi ħafna nippieqaw kull ajru kien ma' sertana, ħadni u ġerrini għand professuri ma' da li sirt naf x'għandi barra li jiena bqajt nilgħab u nċarrat u nispiċċa l-isptar għax
Meta niġi biex nikrossja kont nilloppja ruħi u nispiċċa ruħi l-isptar, bqajt inċarrat u nagħmel ħsarat f'irkubtejja. U mbagħad sirt naf x'għandi jiena meta kien ċempilli s-Surtoni kien qalli hawn professur kien il-President ta' Red Star. Red Star konna labna kontrihom tal-Jugoslavja. Konna labnihom kontra, konna hawn magħhom. U dak kien professur kien jiġi Malta kultant jagħmel xi operazzjonijiet. U qalli tmur għandu żgur li mmur għandu, konna mort għandu f'xi lukanda kien olloġġja f'xi lukanda u barra l-belt kien ġie miegħi niftakar George Buttigieg, plejer ieħor, kellu xi ħaġa fil-koptu għalli niġi miegħek qed wejja miegħi. U mort u dak kemm li ngħidlek mingħajr ma misni għalli li għandek cruciate. Ma kontx naf ġifieri spjegali mmurlek dan. Mbagħad kien qalli hawn Malta ma ssirx dik dak iż-żmien fl-80s ma kienx issir. Qalli tiġi l-Jugoslavja, għallitlu niġi. Mbagħad kien qalli qabel titla qalli nibgħatek għand professur Malti hawn kien għadu ġej mill-Ingilterra, illum mejjed ukoll Grixti, Charles Grixti, biex jagħmellek qabel jitla jagħmellek otoskopi, jiġifieri u titla bil-history x'għandek u m'għandek xi jiena noperak. U kont mort hawn Malta għandu u għamilli di. U Dr. Grixti kien saqalli għal inti jissib xi diffikultà, xi differenza jekk l-operazzjoni tagħmilha l-Ingilterra flok il-Jugoslavja. Jien qedlu fejn tibatuni mmur anke l-aħħar tad-dinja mmur. L-aqwa li nagħmilha. U ovvjament sptar Ingliż kien iktar kont mort għamilt għand professur ġifieri rinomat Ingliż fejn batni hu kien għamilha ta' xi plejers oħra minn għalija ta' Rumenik u ta' hekk, ġifieri kont mort għand professur tajjeb. Imma meta ara saqajja dawn mal-ewwel għawweġ naqra ħalqu fis-sens li qalli inti għamilt ħsara wisq saqajk. Għandek ċans li ma tibqa' tsappab ġifieri u fil-fatt saqajja ġifieri fetaħ li ktieb da għandi xi 60 punt ġab da għandi pin ġal dan qaskod naf għandi pin. Ġifieri jiena meta ġejt minn hemm għalkemm domċi sentej biex nilab wara bil-fiżjoterapja u hekk ma stajtx inċaqlaq saqajja. U barra minn hekk kont jiena bqajt handicapped, jiena saqajja ma nalaqix l-arqupa u ma nġibux mal-kuxtejja. Imma meta tinżel fil-ground in-nies dawn ma jqisuhx, inti jew inti tajjeb biex tilab jew m'intix. Imma insomma, b'hekk imbagħad jiena karriera tiegħi ma tantx twalet. Imbagħad biex niġu għal dik il-logħba ta' sliema, palmetlek dak il-perjodu aħna mill-ewwel jew mit-tieni spiċċajna ma kienx decider għalina ma' sliema għax aħna bid-dro konna nsalvaw. Bid-dro konna nsalvaw. Imma bid-dro li bqajna dro kienet ikun hemm l-ikbar logħba f'Malta naħseb kieku kien hemm ċans kbir li Furjana u sliema jiġu decider min jaqa' minnhom. Daqshekk kienet. Imma bir-rebħa tagħna din waqgħu direttament is-sliema. Jiena ma kontx, ngħid kollox, jien ma kontx tajjeb għall-lob. L-operazzjoni kont għadni ma għamiltix. Ma kontx tajjeb għall-lob, jiena nżilt minn kien il-ground seta' jinnota li jiena ma kontx niġri tajjeb. Kont kważi nkaxkara saqajja. Imma l-lob riduni fil-ground u nżilt. Jien kont plejer obbedjenti ħafna u nżilt nilab. U ġieli l-ballun kellu jiġi f'saqajja. Ħanejda għadni ngħidha llum ukoll minn dejjemetta ħadd pjaċir li t-tim tagħna salva, ma ħadd pjaċir xejn li jiena kellu jkun il-gow tiegħi li waqqas sliema. Nkun ġifieri ċara u jiena xtaqt li l-logħba tiġi dro ma mhux li tixtieq int. Imma l-ewwel charity begins at home jgħidu.
Id-dmir tiegħi kelli salva t-tim tiegħi u Slima ma ġabux id-dro u waqgħu dik l-istorja. Barra minn hekk inti wkoll kont protagonista f'Decider ieħor kontra relegazzjoni il Hibernians kellhom fit-88-89 fejn dikinhar ma' Rabatu Naxxar Manna x-xar. il-ħibs kellhom ħanejdu hekk. Ejwa, da żgur. Konna spiċċajna fir-relegation group ġifieri u kellna nitħabtu. Dak iż-żmien minn hemm minn dak it-tim tad-depp dik il-logħba minn weġġajt jien lura bejli qataw ċertu players ma derux iktar u jiena weġġajt. It-tim beda jitħabad biex iżomm postu fl-ola diviżjoni. Mbagħad biż-żmien reġa' rama ovvjament it-tim meta ġie talbot u hekk it-tim reġa' rabat. Fil-parti finali tal-karriera tiegħek, inti labt ma' Vgura United, Gudja United u Xewkija Tigers. X'tgħidilna fuq l-esperjenza tiegħek ma' dawn it-timijiet? Jiena meta rtirajt minn mal-ħibs qatt ma kelli xewqa li nilgħab ma' ħadd iktar. Kien hemm timijiet ħafna timijiet ċempruli. Fosthom ir-Rainbows li nkun xtaqt li darba f'ħajti nilgħab ma' tim tar-raħal tiegħi. Imma bħalma ġa deskrivejt jiena ma kontx in-nies kienu isuni li kont għadni dak ġużi x'verabi kont qabel weġġajt u jien ma kontx għadni da. Rigward ix-Xewkija ta' min jgħid li x-Xewkija kien l-ewwel tim li labt miegħu jien qabel il-ħibs. Ix-Xewkija billi missieri kien Awċi. Dik il-ħabta kien hemm regolamenti li min kollu parental Awċi jista' jilgħab fil-Liga Awċi. Mhux kulħadd kien seta' jilgħab, Malti ma setux jilagħbu jekk ma jkollhomx xi ħadd Awċi. Allura jiena ta' 14-il sena jew 15-16 hekk dak il-lagħab l-ewwel lob li labt kien ma' Xewkija Tigers bħala l-ogħla diviżjoni tagħhom, jiġifieri ovvjament kont tal-qalbi ħafna kienu jħobbuni ħafna. Warajja kien mar il-wen, iftakar jien magħhom minn mal-ħibs kien ħafna xi, jiġifieri mbagħad wara li rtirajt kont talbuni li nerġa' nilgħab logħba għalkemm ma tantx taqt ħabba s-sitwazzjoni ta' saqajja kont labt magħhom. Tal-Vgura kienet, il-Vgura kellhom president, il-kuġin tal-mara kien jismu mejjet illum Sebastian Damajo l-Jozzo. Kulħadd jafu raġel kien supporter kbir tal-ħibs. Anke kien jilgħab mal-Miners tal-ħibs Jozzo, niftakar. U billi kien kuġin tal-mara kien xtaq li bħala president jien nilgħab staġun magħhom, dak għalhekk labt. U tal-Gudja kienet li jiena wara li rtirajt mal-ħibs kont għamilt żmien coach tal-Miners tal-ħibs stess. Kont għamilt perjodu coach tal-ħibs stess. U xi players milli m'għamlux il-grade għattim il-kbir tal-ħibs kienu marru jilagħbu, kienu marru jilagħbu 4 minnhom jew b'self ma daw it-tim. U kien hemm xi perjodu mhux laqas staġun sħiħ kemm għamilt. Kien affiġinani l-president tagħhom. Dr. Portelli minn għalija kun kuljum. U kien ħajarni biex nilgħab magħhom. Dik il-ħabta kien jilgħab George Wirep ukoll dak li kien jilgħab mal-Furjana magħhom. U għamilt komplement tal-istaġun mal-bqija. Mbagħad jien kont qed bħalmet ngħidlek kont mal-Miners tal-ħibs. Mbagħad l-uniku lob li labt mbagħad jien kompetittiv kien fil-futsal. Mbagħad ieħor rġajt dħalt fil-futsal. Konna ħadna l-lig bit-tim tal-ħibs, ġifieri, kont fil-Borough of the Year tal-futsal, ġifieri. Imma l-futsal hija logħba oħra differenti. Dawk l-esperjenzi li kelli ma' timi oħra. Mela, ħansemmi 4 players li incidentalment jiena issa niftakarhom kollha jilagħbu li huma Karl Zakkaw, id-Danis, Dubizi Ċukiniere,
Andrew Cohen u attwalment Jurgen De Gabriele. L-erba' players prinċipali li wara jklibsu il-flok numru 10 tal-Hibs. Liema minn dawn l-erba' players tara li taqrib għall-istil ta' logħba li kont tilab inti. Semmejt erba' players. Naqrib saw. Naqrif. Ma naħseb jien li ktar li naħseb nabviċina naħseb l-Andrew Cohen. Forsi ma kellix l-istatura tiegħu Andrew. Ma l-istil li nġbet li ktar leħ kien ta' Andrew. Ta' min jgħid li Andrew kien beda niftakru konkos tal-miners tiegħu jien ukoll. Minn dem kien naqra zaħir, mamur zaħir. Niftakar kienu jgħidu li dak kif tilabu, għax ħajweġġa, jikon ngħidilhom hekk irid jidra, ma kienx iweġġa mhux veru, kien jaf kif għandu jiskappulhom id-daqqiet. Naħseb li ma Andrew Cohen naħseb li ktar li kont viċin. Tajjeb. Mela, l-aħħar domanda ħana l-laċċa ma l-aħħar kumment illi għanna l-aħħar naqralek minant Joe Kurmi fejn qed jgħidilna kollega eżemplari li fih rajt id-disciplina u r-rispett. Ġużi Xwiereb leġġenda fil-futbol Malti. Issa, li kieku inti kellek tiġġudika l-karriera ta' Ġużi Xwiereb. Però, kif tiġġudika? Għavimni, biex ikollok karriera sportiva, tajba. Irrid ikollok titkollok il-kapaċità number one. Irrid ikollok preparazzjoni tajba, tikollok determinazzjoni tajba. Irrid tkun l-umiltà, tkun umli, u tkun fortunat. Mill-ewwel erba' naħseb kelli mhux ħażin. Meta ngħid fortuna ta' injuries, ta' mhux fortuna għax dak jilagħbek jew dak ma jilagħbekx il-karriera tiegħek jekk fortunatament ma jkollokx ħafna injuries tista' tkun ikbar. Li rajni ħafna players kbar anke barranin ġifieri li msieken jispiċċaw ħeżra. Imma irrid ikollok daw l-erba' affarijiet li semmejt u l-kapaċità u l-determinazzjoni, preparazzjoni u umiltà. Il-fortuna ma tkunx waġeb bħalma qed, imma inti titġilet inti għalija. Jiena l-karriera tiegħi nħoss li għadtu li kelli ħafna ferħ u suċċessi u kelli wkoll xi fallimenti u xi dwejjeq umrar ukoll fiha. Dana kollox tistenna minn. Imma l-aħħar mill-aħħar nirringrazzja l-Alla jien xejn ma nista' ngħid, nirringrazzja l-Alla li id-don li tani. Jiena provajt bħalma jgħidu bil-parabola nużaħ. Kif stajt u dana u nirringrazzja ngħid li all in all jien nippreferi nerġa' nitwielet bil-ballu saqajja. Terġa' tibda tilab ġdid illum. Naqra għajnuna. Tkun fl-attakk. Ġifieri, ma tagħmilx ħażin. Sewa mela, grazzi lilek Ġużi, kienet intervista ferm interessanti u għalina tal-Kamra Sportiva kien turur li l-lejla il-għajna fostna wieħed mill-aqwa players li l-futbol Malti oġbu u kol joffrilna. Grazzi u kol tmur l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room inħeġġukom biex ukoll tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tikber u tkompli toħroġ iżjed kontenut mill-aktar interessanti, kontenut li
ħalli qabel ma nagħlqu ukoll intukom naqra x'għandna lesta likom matul din il-ġimgħa Mark. Mela, l-programmazzjoni tagħna ser tkompli minn hawn u ftit tal-ħin ieħor meta Kopajt Chris jidħol ikellimna dwar ir-rebħa tat-tim favorit tiegħu Liverpool li l-bieraħ kisbu kontra t-tim Olandiż ta' Ajax fil-UEFA Champions League. Issa niġu għal nhar is-sibt li ġej għal ħabta ta' 11 jirritorna Mixzone fejn jiena u Antonello se nkunu qed inkellmukom dwar il-logħbiet Lecce Juve, nittama li ma jerġax ikolli iktar imrar għax iddejjaqna kumment amrar u Inter Sampdoria rispettivament, jiġifieri. Barra Inter Sampdoria wkoll forsi intukom naqra minnaħa tiegħi wkoll l-ewwel reazzjonijiet tal-provi ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix tal-Messiku illi ser jkun qed jintemm f'dak il-ħin. Grand Prix tal-Messiku illi ser jkun insejħulu hekk il-pjatto forte tal-programm Mixzone tal-ħadd fil-11 fejn hemmhekk ukoll jien se nkun qed nagħdi l-ewwel reazzjonijiet għal din it-tiġrija u fl-istess ħin ukoll Kopajt Chris jidħol biex jgħidilna tiegħu fuq il-logħba Liverpool Leeds li tkun intlabet is-sibt li għadda fil-Premier League. Imbagħad it-tnejn fit-8 jidħlu Jude Kawki u Clayton Iċċomba Zammit għal programm ieħor mis-sensiela Mixzone volli id-darba ser ikollna 3 programmi ta' Mixzone is-sibt il-ħadd u tnejn fejn it-tnejn Jude Kawki se jkellimna fuq il-logħba Manchester United West Ham United filwaqt li Clayton Iċċomba Zammit ser jkun qed ikellimna fuq il-logħba Torino Milan, iż-żewġ logħbiet li ser jkunu intlabu il-ħadd fil-għaxija. Mela, Antonello mbagħad jirritorna nhar it-tlieta bir-reazzjoni tiegħu għall-logħba bejn Bayern Munich tal-Ġermanja u t-tim tiegħu Inter mill-UEFA Champions League, filwaqt li l-erba' mbagħad Kopajt Chris tintervjeni fid-disa' b'reazzjonijiet għall-partitissima bejn Liverpool u Napoli. Ir-reazzjonijiet tal-logħbiet Juventus Paris Saint-Germain u Milan kontra Red Bull Salzburg li ser ikollna f'nofs il-ġimgħa fl-aħħar għad tal-fażi tal-gruppi tal-UEFA Champions League ser jitilgħu wkoll għalkemm id-data u l-ħin meta ser joħorġu ser jitħabbru żjed tard. Botta risposta mbagħad jerġa' jirritorna nhar il-ħamis li ġej bħallum ġimgħa fl-istess ħin fejn dakinhar se nipprevedu l-isfida importanti li ser ikollna mis-Serje A bejn Juventus u Inter logħba li ser tintlab nhar il-ħadd 6 ta' Novembru. Testa l-qalb ieħor. Issa, infakrukom li jekk ilħaqtu dan il-programm tard, daqsi oħra tistgħu ssibuh fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn fih diversi kontenuti interessanti li qed joħorġu b'mod regolari. Ġużi, qabel ma nagħlqu għandek xi messaġġ tixtieq tagħti lil dawk kollha qed isegwu l-programm tagħna llejla jekk jogħġbok? Jiena ngħidilhom programm interessanti ħafna ġifieri, ħadd pjaċir li ġejt mistieden. Tanti ieħor pjaċir Mhux bniedem jien ma tantx inħobba kameras imma ħasset li ġejt. L-onur minnaħa tiegħek lilna li rajtna lejla bil-preżenza tiegħek u ninsab ċerti li anke mill-kummenti illi rajna Ġużi għadek apprezzat minkejja li jista' ħafna żmien. Nirringrazzjakom. U ċert li lajt ħafna nostalġija ħafna nies. Mija fil-mija. U tallimna aħna wkoll. Mhux għax aħna żgħażagħ, għax ma nistax ngħid li aħna żgħażagħ, ma dawk iż-żmien ma niftakruhomx. Thank you. Eżattament. Mela, grazzi lilek ukoll Mark il-lejla assistejtni biex intellaw dan il-programm sakemm nerġgħu narawkom fil-kastijej u ta' Mark nhar is-sibt li ġej. Jiena Antonello Abela. Jien Mark Xkembri nsellmulkom u nagħtukom appuntament għall-programm Mixzone ta' nhar is-sibt li ġej. U tinsewx illi minn hawn u daqs 40 minut oħra jekk qed tarawna live se jidħol Kopajt Chris b'reazzjoni tal-logħba Ajax kontra Liverpool. Il-lejl tajjeb u ħobdu ħsieb. Saħħiet ħbieb.
Bottaw risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.